Il-Maltin li jinsabu fil-Libja huma kollha siguri u ma jinsabu f'ebda periklu. Ikkonferma dan il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela fid-dawl tal-konflitti li eskalaw fi Tripli, il-Libja, bejn bosta milissi f'din l-aħħar ġimgħa. Aħna bħala gvern inkwetati bl-eskalazzjoni li tiġri fil-Libja, inkwetati kemm għal potenzjalment in-nies li qegħdin fil-Libja, ix-xini nazzjonalità tagħhom, inkluż il-Libjani stess, però inkwetati wkoll minħabba l-proċess li kellu iwassal anke għall-elezzjonijiet fil-Libja li huwa importanti ħafna li dawn l-elezzjonijiet li kellhom isiru u kien hemm il-qbil li dawn isiru li kellhom iwasslu għal stabilità fil-Libja billi jkollok gvern u parlament li jkun qed jiffunzjona bħala pajjiż. Il-Ministru Carmelo Abela qal il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin qed iżomm kuntatt mal-Maltin kollha fil-Libja u qed isegwi s-sitwazzjoni mill-qrib. Mill-informazzjoni li għandu l-Ministeru jirriżulta li hemm mal-20 ċittadin Malti jaħdem fil-Libja. Imma mill-informazzjoni li għandna n-numru ta' Maltin li jinsabu l-Libja bħalissa jidher li ma jaqbis l-20. Jinsabu fil-maġġoranza tagħhom mhux viċin ta' fejn hemm dan il-ġlied, jista' jkunu mbagħad li hemm xi waħdiet li jinsabu fil-viċinanzi, però il-maġġoranza tagħhom assigurawna li huma fejn qegħdin huma m'hemmx dak li qed jinstama' fil-mezzi tal-komunikazzjoni dak il-ġlied li għaddej li eskala. One News jinsab infurmat li kien hemm xi Maltin li minħabba raġunijiet ta' xogħol kienu se jsifru lejn il-Libja fis-sigħat li ġejjin, iżda bidlu l-pjani tagħhom minħabba li l-ajruporti fil-Libja huma magħluqa. Il-Gvern jida wkoll numru ta' emerġenza għal qraba ta' Maltin fil-Libja li jixtiequ jagħmlu kuntatt mal-Ministeru dwar is-sitwazzjoni fil-Libja. Intant is-sitwazzjoni ta' konflitt fil-Libja spiċċat ippolitiċizzata mill-Partit Nazzjonalista meta qal li l-Gvern qed jissogra ħajjet il-Maltin li jinsabu fil-Libja. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista dwar is-sitwazzjoni fil-Libja turi li l-partit immexxi minn Adrian Delija reġa' mhux jitlef okkażjoni waħda biex ikun partiġjan. Qal li anke f'ċirkostanzi fejn importanti li l-pajjiż ikun maqut u fejn għandu jirbaħ l-interess nazzjonali, il-Partit Nazzjonalista għażel it-triq tal-konfront b'argumenti bla bażi. Il-Partit Laburista qal li meta l-Partit Nazzjonalista joħroġ jgħid li l-pajjiż tilef il-pożizzjoni strateġika fid-dinja diplomatika jerġa' joħroġ bħala partit negattiv. Dan għax fl-aħħar snin pajjiżna kellu rwol importanti tant li ntgħażel bħala local summits importanti storiċi u saru laqgħat importanti anki brabta mal-kwistjoni tal-Libja. Il-Partit Nazzjonalista għandu jaqaf ikun partiġjan fuq kull suġġett taħt il-kappa tax-xemx u f'mumenti delikati ma joħroġ jagħmel stqarrijiet maġla u mhux ibbażati fuq il-fatti. Temet tgħid l-istqarrija tal-Partit Laburista.